19 ta' Lulju Santa Macrina Verġni għexet bejn is-snin 330 u 379. Kienet minn familja tassew qaddisa minn Ċesarea fil-Kappadoċja. Missiera kien San Basilju Xieħ, omma Santa Emilia, ħuta it-tlieta isqfijiet qaddisin, San Basilju ta' Ċesarea, San Girgor ta' Nissa u San Pietru ta' Sebaste. Imwielda madwar is-sena 330 kienet tarset imma meta l-arus miet hija ddeċidiet li tikkonsagra ħajjitha lill-Alla fil-verġinità. U wara il-mewt ta' missiera irtirat ma' omma f'Ponto fejn flimkien ma' komunità ta' reliġjużi għexu fit-talb, il-meditazzjoni u l-penitenza. Macrina saret il-badessa ta' dawn is-sorijiet, naturalment ta' ordni Brażiljana. Kienet magħrufa bħala mara qaddisa u kull fejn kienet tkun kienet ta' eżempju għal dawk ta' madwara. Huwa Girgor ta' Nissa kiteb dwar il-ħajja ta' qdusija ta' oħtu Macrina fit-tul. Huwa jgħid li hija rrifjutat l-edukazzjoni klassika u minflok għażlet li tiddedika ruħha għall-istudju tal-iskrittura u l-kitbiet sagri. Macrina mietet fis-sena 379 fil-proprjetà tal-familja f'Ponto li hija kienet bidlet f'monasteru bl-għajnuna ta' ħuha iż-żgħir Pietru. Hemm Santa Macrina oħra in-nanna ta' Santa Macrina Verġni u naturalment ukoll ta' ħuta li kienet ħeġġet lil San Basilju u lil San Girgor ta' Nissa bl-imħabba lejn ir-reliġjon u lejn il-Knisja. Din mietet fl-14 ta' Jannar tas-sena 340. Minkejja li Santa Macrina għenet lil membri tal-familja tagħha kemm b'mod prattiku kif ukoll pariri spiritwali, mill-istorja ta' ħajjitha nafu kemm kienet tfittex is-solitudni biex tkun tista' tkabbar il-komunikazzjoni tagħha ma' Alla. Imma din is-solitudni biex wieħed ikun jista' jitlob għadha moda f'din id-dinja fejn it-teknoloġija donna trid iżżommna il-ħin kollu f'kuntatt bejnietna l-bnedmin. Imma x'valur għandu is-skiet tas-solitudni? Papa Franġisku spjega dan dwar is-skiet fl-udjenza tal-erba' 10 ta' Jannar tas-sena 2018. Is-skiet mhux il-vojt mill-kliem, imma hija temm biex niddisponu ruħna ħalli nisimgħu ilħna oħra, dak tal-qalb tagħna u fuq kollox il-leħen tal-Ispirtu Santu. Fil-liturġija in-natura ta' skiet imqaddes tiddependi mill-mument li fih iseħħ. Jgħid għall-ġabra eżempju wara l-iskrittura, il-qari tal-iskrittura isejħilna biex nimmeditaw fil-qosor dak li smajna u anki jgħin fit-talb ġewwieni ta' tifħir u ta' supplika. Is-skiet li ġġib magħha is-solitudni jenna nidħlu fina nfusna u naħsbu għaliex qegħdin hawn. Għalhekk mela huwa importanti li nisimgħu lill-qalb tagħna biex imbagħad niftħuha għal mulej. Forsi għaddejna minn jiem ta' taħbit, ta' ferħ, ta' uġieħ u nixtiequ ngħidu b'dan lil mulej, nitolbu l-għajnuna tiegħu, nitolbuh ikun qrib tagħna. Għandna familjari u ħbieb morda jew għaddejjin minn provi bsin, nixtiequ nafdaw lil mulej ix-xorti tal-Knisja u tad-dinja. Mingħajr dan is-skiet nirriskjaw li nittraskuraw il-ġabra tar-ruħ. Jekk verament irridu nikkomunikaw ma' Alla fit-talb, huwa importanti li nkunu attenti għas-skiet li fih tagħmar il-preżenza bħala spazju meħtieġ ta' smigħ u fejn wieħed jixtar il-kelma u kundizzjoni għal ħarsa ta' fidi li tara fil-preżenza ta' Alla fl-istorja personali f'dik tal-aħwa il-mulej jagħtina fil-ġrajiet tad-dinja ta' żmienna. Is-skiet ifisser li nitbattlu minna nfusna biex nagħmlu wisa ħalli nilqgħu fina. Fl-istorbju ta' ġofina ma nistgħu nilqgħu lil ħadd u xejn
Ħajjitna kollha kemm hi kontemplattiva trid iż-żmien u l-ħila li żżomm is-silenzju biex tisma' lill-Alla u l-karba tal-bniedem. Mela ħajjiskot l-ilsien tal-laħam u jitkellem dak tal-ispirtu imqanqal mill-imħabba li kull waħda minna għandha għal sidna. F'dan u ta' eżempju għalina is-skiet ta' Marija Santissima li setet tilqa' fiha il-kelma għax kienet mara ta' skiet, mhux skiet sterili, vojt, għal kuntrarju, skiet mimli għani. Dak tal-Verġni u wkoll skiet għani bl-imħabba li lest jilqa' lill-ieħor u lill-oħrajn. U issa se ngħid xi ħaġa dwar il-mezzi ta' komunikazzjoni. Fis-soċjetà tagħna il-kultura diġitali qed tħalli effett kbir u deċisiv fuq il-formazzjoni tal-ħsieb u fil-mod kif inġibu ruħna mad-dinja u partikolarment man-nies. Din il-klima kulturali tħalli effett ukoll fuq dawk l-insara li qed jippruvaw jgħixu ħajja ta' talb. Bla dubju dawn il-mezzi jistgħu jkunu għodda siwja għal formazzjoni u l-komunikazzjoni. Immejja nagħmlu disċerniment prudenti biex dawn ma jispiċċawx ikunu okkażjoni ta' ħela ta' ħin jew ta' ħarba mill-ħajja tal-aħwa fil-komunità, lanqas ta' ħsara għas-sejħa tagħna nisranija jew xkiel għal ħajja tat-talb tagħna. Talba. Omulej, Santa Makrina għażlet li din il-ħajja tgħixha faqda kontinwa miegħek ħalli bit-talb u l-ħidma tagħha hija tagħti l-frott kotran ta' ħajja mibnija fuq il-grazzja tiegħek. Għati lilna wkoll li nagħtu importanza kbira lil ħajja tat-talb tagħna fis-solitudni miegħek biex inkunu nistgħu nikbru dejjem iżjed fil-virtù u bekk inkunu ta' għajnuna u ta' dawl veru għal ħutna l-bnedmin. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.